Kienet ippubblikata statistika li tul l-aħħar snin pajjiżna ma tantx kien imdorri biha. Dan għax fi 3 xhur biss id-dejn tal-Gvern naqas b'187 miljun. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, fi 3 xhur li għaddew, id-dejn tal-Gvern ċentrali naqas minn 5 biljuni u 400 miljun euro għal 5 biljuni u 200 miljun euro. B'hekk minn Ottubru sa tmiem Jannar kien hemm tnaqqis sostanzjali fid-dejn tal-Gvern ċentrali. Dan jirrifletti l-fatt li kemm matul Novembru kif ukoll f'Jannar il-Kaxxa ta' Malta marret minn fuq. F'Novembru s-surplus kien ta' 94 miljun euro, filwaqt li f'Jannar kien hemm bilanċ favur il-Gvern ta' 12 miljun euro. Fi stqarrija biex jirreaġixxi għal dawn iċ-ċifri, l-Gvern innota li dan it-tnaqqis fil-livell tad-dejn qed iseħħ minkejja li skont l-Oppożizzjoni bħalissa l-Gvern qed jonfoq b'mod eżaġeratu id-dejn qed jisplodi. Il-Gvern qabbel dawn it-3 xhur mal-aħħar perjodu ta' amministrazzjoni preċedenti u qal li bejn Diċembru 2012 u Marzu 2013 id-dejn tal-Gvern ċentrali kien żdied b'295 miljun euro. Dan ifisser li fi żmien meta Simon Busuttil kien viċi kap tal-partit fil-Gvern, id-dejn tal-Gvern kien żdied bi kważi 100 miljun euro fix-xahar. Dan kontra żieda ta' 11 miljun euro fix-xahar ta' din l-amministrazzjoni.